Mela, grazzi ħafna tal-li t-naqdu maħna għal din id-diskussjoni fuq ġaħan fl-aqwa żmien. L-ewwel ktieb ta' Dar Camilleri, romanz tiegħi, u llum qiegħed ma' żewġ persuni importanti fix-xena letterarja Maltija li ħankun qed niddiskuti l-ktieb magħhom. Ħdejja għandi l-Marvella u min-naħa l-oħra għandi l-professura Rokassola u għandi l-kelba jisimember ukoll hawnhekk li ħankun qed Biex ma jfixklunix dik il-kelba u Grazzi lilkom tal-li ġejtu, ovvjament, grazzi ħafna. Il-ktieb musa nieħu ħafna ħin nitkellem fuqu għax nippreferi nisma' lilkom titkellmu, ma jiena l-għan tiegħi kien illi nenkapsula jew nirrappreżenta l-ispirtu Malti ta' żmien tal-lum permezz imma taż-żgħażagħ ta' daqsi ħanajdu hekk tal-ġenerazzjoni tiegħi. Ġifieri kieku il-Malti tipiku ta' żmien tiegħi u titfgħu kollu ġo borma waħda x'toħroġ minnu. U toħroġ il-ġaħan li ħriġtien. U naħseb jiena mhuwiex persuna tajba laqqas, jiġifieri il-karattru li ħloqtien nemmen illi ma tantx huwa persuna tajba. Vera li forsi fl-aħħar jasal jagħmel xi ħaġa tajba u hemm naqa' pathos forsi u simpatija lejh, imma profondament jien ma naħsibx li huwa karattru tajjeb. Insomma, u nixtieq insomma napprezza ħafna kieku nisma' x'taħsbu intom. Jina mill-impressjoni tiegħi għalmenu minn dak li rajt, ma tantx naqbel miegħek fuq Dustin u xejn Dustin ġaħan. Naħseb kollox ma kollox, forsi huwa nidem dik li ngħidu għandu ċerta inettitudni. Huwa skomdu anzi fil-ħajja Maltija tal-lum. Ġifieri jiena naħbala bniedem ta' ċerti ideali, imma mbagħad hemm il-pragmatiżmu, ġifieri huwa l-ideal tiegħu huwa li jikteb, li jkun kittieb. Naħseb hemm ħafna affarijiet autobiografiċi fihom, ma nafx kintix. Vera. Hemm xi parti ġaħaneska fih ukoll. Imma jiġifieri, betta dak huwa nobli lingwi, il-letteratura u mbagħad veru terbaħ il-pragmatiċità, allura jifanga fl-ikel u xekk u jintilef eċċetera. Però jrid is-sess u jrid il-mħabba, però at the end jestri jirrinunċa għas-sess, jirrinunċa kważi. Ġifieri minn dak l-aspett jiena forsi nara bħala minoranza ta' Maltin li għandhom prinċipi, li għandhom ideali, u llum sfortunatament naħseb il-ħajja tal-lum u dal-ktieb huwa b'mod ċar u xekk imnebbaħ mill-ħajja tal-lum u politika, eċetera, soċjali, kulturali, eccetera. U hemm jispiċċa tellif naħseb jien huwa bniedem skomdu fil-ħajja tal-lum. Però jiena kif lilu ma nsejjaħlux ġaħan kieku jien, insomma, ma ovvjament inti l-awtur tiegħu. Interessanti, u taħseb Mark. Le, huwa karattru li għandu ċertu komplessità, ġifieri. Issa jiena reċensejt il-ktieb u l-artiklu sejjaħtu Attusa ġelija, għax sib li forsi għadġilt l-ewwel parti aħjar mill-aħħar parti, però xorta jdaħħaq u għandu ħafna elementi tajbin potenzjali però. Ġifieri kelli l-arkitettura tal-ktieb forsi narajta mill-lat tekniku daqsxejn zoppa, però hemm ħafna momenti da. U fil-fatt naħseb huwa l-karattru li huwa interessanti. Għaliex anki jekk forsi naħseb Arnold daw jista' jgħid aħjar ukoll. Ftit hemm karattru bħalu fil-letteratura Maltija. Fil-letteratura Maltija hemm ħafna tendenza lejn ċertu tip ta' jekk mhux stock character huwa karattru li huwa ċertu serjetà fih, ċertu mpenn u inta żilt il-ġaħan li ovvjament fil-folklor tagħna ħadna parti biss tal-ġaħan għax il-ġaħan huwa wisqusa mid-dera. Imma l-fatt li huwa inett bħalma qal Arnold, jiġifieri an inept character, fidejn il-kittieb huwa tafal li tista' taġnu ħafna kif irnexxilek tagħmel inti, jiġifieri minkejja li inett ma stax tajt li huwa tajjeb jew ħażin, jew iktar tajjeb jew iktar ħażin. Huwa bniedem li għandu d-difetti, ix-xewqat tiegħu. U l-istorja fil-fatt tista' timxi anki skont dal-bniedem li għandu anki ċertu kontradizzjonijiet li pereżempju bħalma qal Arnold irid jikteb.
jew insomma dal-bniedem li inti qed tajt jisma' l-Smiths li jiena rajta mhux plawsibbli ma insomma imma dal-bniedem inett, taf dal-bniedem li għandu daqsxejn intellett, jaf jagħmel ċertu affarijiet u mbagħad għandu id-djufijiet tiegħu. Jiġifieri huwa karattru rari ħafna għan-narattiva Maltija. U naħseb l-idea tal-ġaħan hi ovvjament ispirata mill-kunċett tal-ġaħan kif intuża f'ċertu ambiti politiċi, okej? Għalkemm intużat minn Edward Zammit Lewis f'konverzazzjoni, intużat anke minn Norman Lowell, jiġifieri għandek. Però ma ħallix l-istess effett. Ma ħallix l-istess effett, imma għandek dak l-ispettru ta' fint ta' kif wieħed jinsulta lil xi ħadd f'ċertu kuntest, f'ċertu ambitu. U toġobni l-idea x'Dustin bħala tip modern, bħala ispirat minn da' żminijiet, jisu plodding, jisu jaf il-ħajja jgħaddi minna jaffeċ sewa, mingħajr tir, jew nkella miġbut mis-sess, mill-rikonoxximent tal-politika, mit-taħwit, mill-Bitcoin, Naħsbu interessanti għalhekk iġifieri dak-tip ukoll għaliex jagħti karattru partikolari ħafna, b'ħafna potenzjal u għandu dik il-leġġerezza li bih tista' tagħmel li trid iġifieri narattivament iktar milli jkollok l-eroj jew l-antieroj tipiċi tal-letteratura biex niftehmu. Mint taħseb li huwa ġaħan għax Proskassola tgħid li asjaħ jiddubuta kemm huwa ġaħan. Ifhimni, I mean. Speċjalment għaliex intużat minn Zammit Lewis. U jiena nissuspetta li intu użajt ġaħan anki għaliex sar tant attwali u tant għax il-ġaħan tas-soltu huwa xi ħadd, il-ġaħan tal-kultura, il-ġaħan tradizzjonali huwa xi ħadd li mhux parti minna u speċi nitqu bih. Ħaġa li m'għandix tkun għax illum naċċettaw il-diversità, l-alterità, eċetera. Il-ġaħan ta' Zammit Lewis huwa meta titmella b'tiegħi stess. Jiġifieri bħala qawwa hija għalhekk laqtet ħafna lin-nies għaliex qed jgħajjar jew ġaħan lil tiegħi. Mhux lill-oħrajn, mhux lill-nazzjonalisti fil-każ tar-realtà, il-laboristi. Allura għalhekk naħseb kont sever miegħu wisq lil Dustin issejjaħlu ġaħan, issa li hemm bosta affarijiet jiena lini aktar mill-karattru per se biss interessan anke l-isfond storiku li fih il-ktieb, nkiteb il-ktieb. Għax jiena jidher li l-ktieb tiegħek huwa hemm nostalġija tas-soċjaliżmu tradizzjonali li assoċjat f'Malta mal-Labour Party ta' Mintoff, pereżempju, li kellu d-difetti tiegħu, minara, imma kien soċjaliżmu. Għandek kritika fl-istess ħin tal-free market Fenek Adamjan, anki imma mbagħad iktar u iktar il-neoliberalizmu u l-kapitalizmu tat-taparsi Labour tal-lum, jiġifieri. U dan f'dan l-isfond, ovvjament, allura meta taqrah din iċ-ċavetta, il-karattri huma kollha kważi identifikabbli. Kieku kien għalija naf li Poli nafu minni, il-businessman xismu bħalissa u l-kbir li jitratta l-kulħadd ta' żibel u da nafu minnu, Dustin naħseb li int, ma nafx ġifieri, u naħseb li għandek apparti d-difetti li forsi kif redna tal-aġra naħseb jien terġa' tirrevedi ċerti affarijiet li jaħarbulek u da. Imma naħseb hawn kellek ħareġ aħjar l-aspett biografiku. Jien naħseb hemm ħafna biografija, I might be wrong, imma naħseb hemm ħafna autobiografija. U naħseb ħareġ sabiħ, anke għaliex huwa romanz, huwa fiction. Ara pereżempju fil-Rent Seeker's Paradise, personalment, l-autobiografija dik il-chapter skont tagħmel il-Junior College fil-loki tal-Junior College u xkont pejjiba, kis-se nefrega x'kien jagħmel Mark Camilleri, dik kienet autobiografika. Hemmhekk kienu interessawni rivelazzjonijiet mhux tanto ta' Ġożenko għaw Rożenko ta' imma pereżempju ta' Mallija li ħriġt biha ma nafx
ma nafx veru, imma. Interessanti jekk naqdu l-Seekers ma' ġaħan. U jekk hemm element autobiografiku, interessanti dak l-ewwel kapitlu, nifhem x'qed jgħid Arnold, għax ovvjament forsi huwa personali wisq. Imma kien interessanti li inti tara li il-Junior College u droga kienu subculture fid-disajnijiet li aħna konna li naħseb l-eġemoniju sens komun ta' dak iż-żmien kien jgħidilna li fid-disajnijiet ma kienux iseħħu dal-affarijiet jew fuq dik l-iskala. Li mbagħad kienu segwej waslu għall-ewwel rivelazzjonijiet politiċi insomma. Issa ovvjament il-konnessjoni bejn waħda u oħra ħloqqaw, mhux ħloqtajnt, għamiltajnt Friend Seekers u hekk. Dal-ġaħan huwa forsi daqsxejn ġaħan, imma forsi m'iniex infurmat biżejjed dwar il-karattru folkloristiku tal-ġaħan kif jien naraħ ġaħan għal darb'oħra għaliex l-ewwel nett huwa deskrizzjoni tajba għax huwa tip. Ġifieri kont insemma b'nhawn dejn iffirmjaw li l-ewwel darba li smajt bil-Marxizmu ironikament, bil-Marxizmu kritika letterarja kien il-Prost Kassola. Le, ma kollha semmejna Lukács, Georgi Lukács, li s-sorajt Lukács issa fil-kritika letterarja forsi hemm min igidbu jew imma kien qal li l-karattru ikun tip imma essri uman ħaj, jiġifieri bil-kontradizzjonijiet kollha fih. U hawnhekk jien naħseb minn dak il-lat anki kontra ċertu trends ta' kitib oħra, naħseb irnexxielek li dana timliħ kontradizzjonijiet anki fix-xewqat x'jiġbdu lem, x'jiġbdu law, anki l-fatt li forsi mhux bniedem ta' prinċipju ta' ideal, huwa bniedem li qed jgħix fil-kurrenti tal-ħajja kontemporanja kif inhi. U l-fatt li sseħħ fil-fgura hija importanti wkoll, f'dik it-triq tal-fgura hekk. Allura jien naraħ ġaħan ukoll għaliex dan huwa bniedem li su bla pedament jew jimxi fuq pedamenti inċerti, kulturali, emozjonali, eccetera. Jilqa' ħafna influenzi fih. Ġifieri dawk ukoll iġelu biex iseħħu l-kontradizzjonijiet. U anki l-influenzi li għandu madwaru, ġifieri anki Arnold semma. Aħna jew int għandna 3 influenzi. Is-soċjaliżmu minn Tofjan, minn Eċu jew min jiftakru ftit bħal minna. Iż-żmien ta' Fenekadami, all right, u da żmien ġdid, okay, l-aqwa żmien neoliberalizmu, eċetera. Li kollha kemm huma fil-ħajja qasira elettivament tagħna bħala bnedmin soċjali, ġejjin minn kull naħa u jinfluwenzawna il-mod kif naħsbu, kif naġixxu, x'nemmnu, x'nafin. U f'dal-karattru naħseb jiena ħafna saħħa. U l-ġaħan huwa l-fatt li dan huwa inċert, li dan huwa t-tip li jinsa jiġbed li jiġbed il-bib warajh literalment sewa, da jidħol f'gażiba ta' fint u Bitcoin u l-profiles u għax hemm is-sess jiġbed ta' fint u jagħmlilha l-website. Dak l-element ġaħanesk f'dak is-sens karikaturali kif nużaw aħna sewa, issa Norman Lowell konnet ngħidu kien juża ġaħan għal-plebe. Għal-plebe, għat-tip fantozjan. Zvelja l-lettre, barba bide, ġaħan, Ovvjament hija sewta Zammit Lewis u sewta Lowell hija ġifieri kundanna ġifieri għall-iktar personaġġ baxx fis-sens qed iwaqqal dak li jkun. Jiena, apparti da, ġifi nara ħafna simboli oħra, per esempio, it-triq tal-fgura, per esempio, inti tgħidla transitorja, għax hija passaġġa, kulħadd imuħħal fiha ġeneralment, ġifieri ma tmux ċerti ħenijiet. Ma jiena nara anki simbolikament hija laqta triq imniġsa ta' Malta. Eżatt. Allura jiena nara bħala simbolu ta' tniġġis politiku l-etika kif Qabel kellu iktar problemi, qabel kienu jsibu trab, mit-tarsna, trab, ma dena nafu għallu. Illum għandna l-monitors, le għandek triq Sant'Anna, normalment, Rudarġan, issa ġiet it-triq St. Andrews, l-iktar imnizzi. Ġifieri nara dan il-uċċata tal-ħmiċ morali. Ma jien qed nara, ovvjament, qed intija dik ix-xeħta qed norbot ma' Malta li
ħafna kritiċi għedlek zballa, xinti ma tix. Kritika formalista, post-strutturalista, għedlek l-autobiografija ma toċ, il-simbologija, il-formalisti xekkont. James De Bono. Mentri jina, nħobna. James De Bono semmija lejn l-axħar tal-analizi tijaw. U ta' suġġeriment, għax naħseb anki l-fat li l-ambjentazzjoni fil-fgura hija qawwija ħafna, anki f'sens għal-kritiku letterari biex jikteb dwaru. L-ewwel nett hija żona li naħseb qatt ma semmit fil-romanzi kanoniċi. Għax ovvjament int għandek tipikament, ġida mhux qed ngħid li hemm il-fgura. Ma ngħidlek għala, tipikament għandek jew raħal. Li kemm il-darba jkun anonimizzat jew noqgħod jisem ieħor, okej? Isir ħal kbir, jew ħal żgħir, mhux ħal qormi ħal għaxar, eċetera. Jew inkella jkun ir-raħal. Għandek il-belt Valletta, għaliex ovvjament wieħed jista' identifika numru ta' affarijiet, jiġri fil-belt Valletta u bħala speċi il-post fejn iseħħ kollox anki storikament u hekk. U l-port. U l-port. Ġiri għandek taslima, taslima, id-dinja moderna. Eżatt, u kellna mbagħad paċe fil-90s u hekk. Imma l-fgura kif naħseb qed jissuġġerixxi James Bono iftakar sew. Ifakkarni fejn qegħdin hawn aħna. Fit-triq ta' San Ġwan. Eżatt. Fejn għandek dik it-triq kollha traffikuża ta' post relativament riċenti. Sewwa, mis-sittinijiet sebgħinijiet law. U fejn għandek kollox, imma mingħajr ebda organizzazzjoni għax it sprouts organically imma anki inorganically. Fejn għandek ħanut tal-amara ta' ċertu prezz. Mbagħad għandek il-ħanut tal-imħatri, il-pastizzerija, l-uffiċċju tan-notar, id-dentist, karozzi, il-bankina mkissra, il-każin tan-nazzjonalisti u tal- U dik it-triq tal-fgur hekki. U anki inti naħseb jekk niftakar sew fl-introduzzjoni, anzi fl-ewwel parti li hija tajba ħafna u iktar organizzata, inti you went to the trouble bħala awtur li titfadaq xejn su sfond mhux teoriku, imma ċwiet inftijem li inti tara il-fgura bħala simbolu kważi ta' dil-Malta kontemporanja li qed ngħixu li m'għadix id-distinzjoni bejn il-belt u r-raħal. Immissu dik it-triq tal-fgura għandha fiha il-kontradizzjonijiet kollha li hija Malta. Bit-tniġġis, bit-traffiku waħħal, bil-ħmieġ, bin-nuqqas ta' identità. Mbagħad għandek għalija l-għażla tal-fgura u mhux pereżempju ta' swieqi qed tagħti diġà anke għax nafinu l-awtur, nafu l-background tiegħek u l-istorja tiegħek, ta' bniedem tas-Sawt, għax tafu li għandna sfortunatament id-dikotomija Sawt u Nord ta' Malta, biċċa preċiża ta' 18 km b-28, u prevalentement għallur iktar labor ukoll, menti kieku inti ambjentajtu probabbli f'Swieqi jew Sant'Andrew, ma jiġikx moħħok il-karattru qed tifhem. Allora jiena li dejjem qed norbot ma' biografija u ma' storja politika kontemporanea, skattat li dik il-molla. Le, xi naqbel miegħek u hemm ukoll naħseb element ta' klassi għax inti semmi Dustin, il-fatt li jrid il-flat u x'nafina, hemm l-aspirazzjonijiet ta' dil-petit bourgeoisie, il-middle class il-ġdida biex norbtu ma' istorja politika li taħdem għal-flat, għandek ukoll dik ix-xewqa kważi li sa jien għandi kważi 50, ġifieri nismagħha minn għandu tfal millennials fejn il-ħajja kull ma jridu hija li iġibu li kell takeaway u jgħodu jilabu l-PlayStation u danek biss, kważi s-sess jiġi, imma daġan huwa oħxon, ċaflangu kważi, u mbatti ġidi u toffriju dak, u kważi mux sess meaningful li kollu, irrit jgħamel xaġa fetiċċa, fimt irrit jgħamel xaġa vera partikolari, mux ikollu reazzjoni amoruża. U hemm allura anki din l-idea ta' borgesija ġdida li qed toqgħod f'post li per eżempju nimmaġina jien in-nies tas-Sawt li jridu jiċċalqu minn raħal il-fgura taf tkun l-ewwel art. Jiġifieri fejna fin, jekk inti xlukkajra l-argument u titmur iktar ċentrali fis-Sawt u titmur iktar post urban u anke għall prezzijiet tal-proprjetà
ħatmur f'gura, ma ġax li ħatmur raħal ġdid, it-tlet tibliet saru overpriced minħabba gentrification hekk, fin? ċi f'gura verament huwa reċipjent, kontenitur, anki għall-awtur, għal-possibiltajiet differenti tal-ħajja, palma setat kienet fis-sittinijiet li tajt il-belt kontra r-raħal ta' slima, il-bajjiet ta' fejn, paċe eventualment. Ma but on the other hand, il-fgura bħal Pija Malta kollha hija il-fattur dominanti huma l-flus. Il-suċċess, hemmhekk m'hemmx iktar imbagħad id-distinzjoni bejn North, South, East, West, Oudish, whatever, Labour. Jiġifieri at the end meta inti tajt l-suppost reliġjużi tal-kavallieri, semmi il-gwerra minn kien moħħu fil-gwerra, llum jerbħu il-flus. Illum li inti sirt importanti llum, li mhix ħaġa ġdida. Meta wieħed jiftakar li 60-70 sen ilu, Ruża Briffa, uġek, kien qalilna il-lira tmexxi l-irjus. Ġifieri, probabbli din jista' jkun sentiment ġenerazzjonali li nara aħna naraw ħafna iktar, ġifieri jien almenu illum hija eżasperata mhix Malta biss hija kulħadd, ġifieri. U allura hemmhekk m'hemmx iktar id-distinzjoni bejn imbagħad hemm dawn di l-aspirazzjoni li kollok. U allura hemmhekk jiġini f'moħħi Fromjen, il-filosofu Svizzeru ta' snin 60, li jgħid li kiteb to be and to have. U dak jgħid għaddejna fis-60s għalih fl-Iżvizzera, għaddejna minn soċjetà ta' to be, where you are judged fejn inti ġudikat għal dak li jint. U għal dak li tagħmel, għal valur tiegħek, fit-tajjeb fil-ħażin, għamiltek jiena nġudikat. U għaddejna jgħid to have. Fejn il-ġudizzju huwa naraw ħafna, anke fir-romanz, huwa fuq x'għandek int importanti, int bravu, x'għandek. Jiena ngħid illum, mhux għax jien filosof, ma li għaddejna f'Malta, kullum kien fid-dinja ma f'Malta iktar, mit-to have illum għaddejna tusim. Inti ġudikat mhux għax għandek, imma għal kif tidher. U allura l-image, l-apparenza, u da jidher fil-politika, fil-ħajja, fil-ministri, tara kontinuament, hija il-pozi unek ta' Zammit Lewis. Il-pozi unek ta' Zammit Lewis huma verissimi fil-fema tiegħi. Jiena naf nies imdejnin sa' sninu. Jew da mnieri, sorry, muslini. Sa' snini saw, insomma anki saw. Sa' mniħirhom, all right? Però hekk iridu joħorġu bil-karozza sportiva. Irid ikollhom mara li tidher. Morru joffru drinks da. Mbagħad ikun imdejjen saru hommu u ma jafsaq qed jagħmel. Imma if you don't seem, you are nobody. Ġejna llum qed ngħixu din it-tip ta' soċjetà. Fejn allura basta ngħidlek jienu għax aħna l-aqwa fl-Ewropa. Aħna x'ismu tal-univers. Bullshit. Veru xejn. Imma la tagħti dik l-impressjoni li hekk hemmhekk inti għandek valur. U naħseb allura l-inettitudni ta' Ġahan ta' Dustin hija propju li waqt li qed jgħix f'dil-klima u b'xi mod irid jipprova jilaħħaq magħha, at the end mhuwiex verament dak it-tip, u għalhekk joħroġ imbagħad daqsxejn fantozzjan, daqsxejn makkjetta, għax meta tipprova tkun dak li m'intix, mingħajr m'għandek il-pożi, għax hemm min jinqala, ġin ma tindunax taħsibhom daw. Anki naqraw fil-ħajja reali, għedek ifrodalhom mit-telf fil-dil-koppja, jew wieħed ta' parsi namra ma' waħda, u rnexxielu għaddi għal 30,000. U jkun mejjed bil-ġuħ. Imma tant ikunu jafu jirrextaw u jidru ta' żbieħ. Insomma, damlu ma' hekk, sibijiet li jiġuni. Dak li tsemmijiet. Arnold hemm film tal-Alberto Sordi, il-Boom, li verament hekk, ġifieri Alberto Sordi jagħmilha ta' wieħed, negozjant. U jgħix bil-kambjali u jgħix fruma ta' fint ta' għawde. U imma ikun sawnek bid-dejn u jispiċċa jkollu jagħti għajn lil dak li kien sejtih. Ġifieri, hija it-to be, it-to have u t-tusim. U dak tip ukoll għandu ħafna kif iseħħ anke fil-realizmu, ġifieri fil-realizmu, il-kwistjoni tal-exchange għadha dejjem hemm. Ġifieri Bitcoin. Xiri u bejħ.
intik il-website u inti t-tini il-pjaċir sessuali, ġifiri hemm kontinwament transaction, kontinwament l-iskambju. U Dustin għandu hija dik is-saving grace naħseb jien li għax ġaħan, għax forsi mhux baħnan imma hemm dik it-tjubija tal-baħnan forsi li ma jistax jasal biex iwettaq. Imma nifhem xorta waħda li mhuwiex karattru sabiħ u ma tagħmel karattru sabiħ inti. eżatt. Nasbaħ tgħidilna int ukoll. Issa inti qed tintervista. Imma nasbaħ tgħidilna inti x'karattru rid twassal fit-tmiem tar-romanz, ġifieri għax. Jien Rrid wassal karattru li għalkemm mhux jidher huwa idealist u jippreferi lejdi mill-partiti kollha għaliex jidejku. Imma vera ġifieri kieku kollu jivvota jdi, imma xorta terġa' ma jivvotax. U dik il-problema tiegħu fis-sens li minkejja li huwa intelligenti biżżejjed li jaf li fis-soċjetà hemm il-ħażen u hemm l-affarijiet u s-soċjetà tagħmel affarijiet żiena. U anka minkejja l-fatt li hu għandu biżżejjed poter u potenzjal li ġifieri ġaħan, eżempju għala ġaħan oħxon. Ġaħan oħxon għax hu iffissat illi subkonxjament forsi illi ħajmut bil-ġuħ ma m'għandux għalfej ikun iffissat li ħajmut bil-ġuħ. Fimt ġifieri u dejjem qisu mid-dattib ta' nies ta' ħanoqogħdu attenti għax inkella nidħol fit trabil. Imma fil-verità m'għandux għalfej ikun hekk u għax hu persuna intelligenti, persuna kapaċi. Jiena l-ġaħar għamiltu autobiografiku ma għamiltu fis-sens li kieku kelli jisum l-affarijiet ħżiena tiegħi fajthom fih. Imma fl-aħħar ġudizzju tih il-ġaħan bħala karattru. Inti ġudizzju bħala persuna l ħaġa amorali. Għaliex minkejja li hu għandu moralità u jaf x'inhu ħażin u tajjeb. U huwa tant huwa self-interested illi ma jipparteċipax biex jagħmel dawk id-deċiżjonijiet fil-prattika għax l-importanti huwa iktar is-self-interest tiegħu dejjem l-iktar ħaġa importanti, all right? Ġifieri u jaf x'hemm ħażin fis-soċjetà tiegħu u jaf anke x'qed jagħmel hu ħażin lilu nnifsu eżempju, u jaf illi mhux suppost eżempju joqgħod il-ħin kollu ġewwa jilgħab il-logħob bil-computer jiekol jipejjeb u jixrob films u jaf li mhux suppost jagħmel hekk. Ikollna ntrabel magħha il-viżjoni. Fehmti, ġifieri huwa karattru li il-potenzjal uman tiegħu mbagħad għax ngħidu karattru komplutu, il-potenzjal uman tiegħu ma jilħqux għax iċedi għal-forzi tal-konformizmu. Eżatt. Għal-forzi ħafna kbar tal-ideoloġija li hemm fewa li jgħidlek inti għall-argument għandek tendenza lej lejdi, imma xorta mhux tagħmel nifhem. Eżatt. U dejjem iċedi għax jaħseb aħjar biex ma jidħolx fl-inkwiet. Ma tidħolx fl-inkwiet. Xorta jerġa'. Eżatt. Ġifieri hemmhekk il-prinċipju iċedi. Eżatt. Le, u naħseb hemm idea ta' morality tale kważi ta' fint. Eżatt. Imbagħad pereżempju l-istess episodju tara ġajja fil-każ tax-xogħol tal-promotion. Pereżempju, ma jirrifjuta promotion. Jiġifieri li settik iktar flus, li settik iktar prestiġju. Ġifieri għalija dak huwa pożittiv fis-sens li hu jikkunsidra ma li ngħix daqsxejn iktar relaxed. Aħjar milli ndaħħal 10,000 iktar, però nitqatel biex li mbagħad jispiċċa jiblaħħa xorta. Għaliex jispiċċa xorta jbellawlu x-xogħol li kellu jagħmel kieku kellu promozzjoni, dik hija ħaġa oħra. Però l-fatt li huwa qed jirrinunċja għalija hemm ħiel ta' dinjità ta' self-respect. L-ħajja li f'ħajja fejn kollox huwa imkejjel bis-saħħa tal-flus. Ta' kemm inti flus u tista' tmexxi allura. Hemmhekk nara li jiena għandija huwa. U tal-ħxuna wkoll naħseb importanti fuq livell simboliku forsi. Ħansemmi xi ħadd li fidana iħoss il-bżonn li jiekol. Qisu għaw xi ġuħ kbir u għandu iżomm l-ikel ma jmurx daka. Huwa mejjed bil-ġuħ.
imma mhux med bil-ġuħ għax m'għandu xejn. Dejjem bil-ġuħ. Eżatt. Sewa. U tfakkarni ħafna f'dak li kienet tajt Defni fil-momenti eklatanti tagħha tal-blog meta kienet titkellem dwar il-karattru Malti. Taqbel jew ma taqbel hemm. Fejn kienet tajt il-mejtin bil-ġuħ who want to see. Daw li jġibu morna dar-restorant u ħadna platt spagetti bil-vongole u kulħadd jiekol jieħdu ritratti tal-aperol soda tal-platt u warana u spritz u warana u kienet tajt isom mejtin bil-ġuħ. Fis-sens, l-ewwel nett hija mara li hija tal-ġenerazzjoni tagħna, kienet tal-ġenerazzjoni tagħna u allura aħna kollha ħadna xokk mis-selfie culture u mill-culture viżiva għax aħna ma konniex nodu. Ma kenniex biex niftaħru ta' fint. Il-biraħ mort jien naf, mort Peppinos, mort u taf xkilt, ma konniex nġibu ritratt, fint? Naħseb li iktar li kienu jiftaħru minn kien jġiblek xaġa fil-Herd in the Hive tat-Times, jgħidlek kellna party u ġew 5 ruħ u ġiet dej, mhux evaljeru. Imma dik kienet ġeneralment kienet dejjem ċirkoskritta għal parti żgħira ħafna, ġeneralment medjo borgiża alta, olja, li menti llum kulħadd jieħu selfies. Kulħadd dal-ġuħ ukoll anki dal-ġuħ simboliku li sitrin kollu turi immur restorant. It was amazing. Amazing! Kollox amazing, pastizz, amazing! Issa dan ovvjament qed jagħmel differenti. Sibhom fi reċensjonijiet ukoll ta' ċerti gazzetti wkoll. Jiena nissuspetta li min ikun qed jagħmel dik il-pastizzerija tkun qed tħallas. Infatti, almenu hemm dawk li huma onesti jgħidlek sponsor dak. Banki t-terminoloġija saret tillimita l-kliem. Kollox amazing. Kollox insane, kollox divine. Wow! Ta' divine, biex ngħid punt storiku fi Juan Mamo, 1931, jitmellaħ bin-nies li kienu jgħidu għax midher kienet moda dak iż-żmien li kienu jgħidu divin, xrob ċarba divin u jagħmellek ħrajt ħarja divin. Jiġifieri dak iż-żmien ġa kien hemm l-amazing u l-insane. Imma dak id-divin kien marbut ma' divino li sar divin bil-Malti. As in divine, this is divine, l-istess. Kienet nara loba hemm f'Juan Mamo fuq il-kalembor, divino. Xrab ċarba. Le, għax jispjega affarijiet differenti. Ġifieri, id-divin, pa ngħidu divine, insane. Ovvjament probabbilment fl-bliet kienet kienet tingħat, ġifieri dal-oħxon huwa imġewwaħ. Allura jakkumula. U għandek is-sens tal-proprjetà. Bħalma jakkumula fil-flet, il-lob, imma ħajja lonely wkoll ħafna. Ħajja sedentarja ħafna u il-flet nimmaġinaħ ma nafx hekk għattix inti, ma l-flet nimmaġinaħ bla amara jew kun ġdid fjamant tafint. Imma l-iktar importanti li jkollu l-big screen u il-siġġu daw tal-gamers u joqgħod hemm bil-pizza u jiekol il-karikatura tajba ġifieri ara l-ewwel nofs tal-ktieb jiena lija dak. Mbagħad insomma jiddiskutu l-kritiċi u reċensuri. Naħseb almenu li jien qed nafsu wis fuq il-figura ta' Dustin. Inti jiena interessawni ħafna iktar il-karatteri l-oħrajn li huma għalija meħudin mill-politika, mill-ħajja politiku. Ma nistax ngħid kulturali għax huma kollha nies għalija bla kultura kważi. Propju dak li jiddistingwi propju din is-soċjetà kapitalistika ġid-dinja kollha mill-ġdid imma f'Malta iktar u iktar huwa l-vojtaġġ ta' in-nies li jmexxu fil-business, fil-politika, eċetera, huma nies li m'għandhom propju bl-ebda bażi kulturali. U naħseb dan huwa joħroġ ukoll fej kollox huwa kif edna l-apparenza, kollox tlifna kull sens ta' estetika, kull sens ta' storja. Anki sens ta' reliġjon, u għalejja mill-ġid simbolu ieħor huwa l-ark ta' tħompex li sar roundabout. Li mhuwiex waħdu f'Malta, għandek il-parroċċja ta' Naxxar hija roundabout. Il-Kappella ta' San Silvestru, il-Mosta, hija il-roundabout. L-utilitarjanizmu f'Malta fejn aħna rridu naw kif se nqaxxu għamla, kif se nagħmlu kollox flu. Insomma, xi ħaġa utli tkun utli.
ħadna l-ukli ta' Virgilio, unsajna dilettevoli, is-sabiħ, ma ħadniex. U allura spiċċajna, dik il-kappellu l-700, dik tas seklu 6, dik senere, dik għat iġi roundabout tajba, dik Aron Farrugia, whatever jgħamille. Għetifem, u għed għamna din mentalità ta' li għalik meta semmija, jina n-nutom ħafna u dejjem najda, u jina għal-nis ma tantx jgħatu ka, allura ma tinniġi l-Trump, get a life kassola, stu golf u kollox. U din naħseb frott ta' din is-soċjetà li tilfet allura kull valur, kull sens ta' storja, ta' estetika, ta' kultura, anki ta' savoir-faire, ta' meta tażi li għandek tagħmel ħaġa. Mem nebda xejn ħażin tilbes it-t-shirt tal-Manchester United, jew tal-Juventus, jew tal-Liverpool, imma fil-post u fil-okkażjoni ġusta. Mux jiġi Clayton Bartolo, jilbisilek, fil-partita bejn il-Maltin u l-Manchester United u noqgħod f'nofshom fil-pożizzjoni tiegħi ta' ministru, dak juri kif m'hemm l-ebda bażi kulturali. U fil-ħajja sfortunatament tridhom. Għaliex nofs Malta jibsom, nofs kull min imur il-ground jilbishom, normali. Imma tittoqgħod attent għal naħseb fil-romanz tiegħek għandek ħafna minn dawn in-nuqqas ta' sensitività propju fil-ħajja tagħna u fil-ħajja tagħna ta' kuljum għaliex at the end il-lira tmexxi l-irjusu kif qal Rużar. Għandek il-Dustin huwa fil-fatt naħseb huwa t-tip li jistanki wassal għal daħsibijiet li qed jgħid Arnold, ġifieri huwa t-tip li m'għandux ankra li tieħ identità, u allura hemmhekk tiġi nuqqas ta' kultura li nsejħula, nuqqas ta' savoir-faire, ġifieri l-ankra kulturali ma jfissirx li inti rajt il-kotba kbar. L-ankra kulturali tfisser li inti tifhem iċ-ċirkostanza. Li inti qiegħed quddiem monument tar-Rumani. Ma tagħmilx barbecue quddiem. Naħseb tiġik naturali l-ħafna nies. U jaf li għall-argument il-flok ta' ditta jew xi ħaġa li tidher u apparixxenti għalkemm tista' tkun sabiħa, it doesn't make you naf il-ġent l mhux nafin. Issa di mhix nostalġija għal żmijiet ta' qabel għax il-politi dejjem eżistew, il-ħamma li dejjem eżistew. U għabissar fin ta' fin naħseb jien ta' estetika u ta' bilanċ ta' konvivenza soċjali sewa li da' żmien u jiena ngħid anki minħabba il-mudell ekonomiku dan it-turbokapitalizmu la Maltija sewa kollox tar mit-tieqa. Ġifieri u di mhux qed nitkellem ta' xieħ sewa, ġifieri il-fatt li kollox jgħaddi, saħna konna dejjem kultura tal-kollox jgħaddi, immissa li għandek anki s-saħħa tal-flus, iktar sajt kollox jgħaddi. Ħanatu eżempju klassiku li qed jiġi bħalissa, ġifieri, ħaġa li nħobb jien ħafna il-futbol. Għandek president li għax huwa żviluppatur, x'aktarx naħseb jien għandu dik l-ardir ħansejħulu moti mis-saħħa tiegħu li alright tista' ssir, imma li għandu età li fiha ma tilabx il-futbol. U kemm għandu? Mhux 43, 43. U rrid isir plejer ta' 43. Sorry, għal-vanità. Imma għal-vanità biex hu meta jirbaħ il-lig. Għax jiġru bih. Il-għabda kif ftit minuti, forsi jkun hemm penalti bħalma ġarnadur. Tieħu Immija il-vanità. Imma mhux biss hemm il-vanità, hemm is-sens ta' poter. Eżatt. Sense of entitlement. Tinsiex li dawn huma nies li huma appoġġati mill-poter. Jiena pereżempju issa propju da laqtitni kumment fuq dan ix fuq Facebook ta' waħda li kienet tafu l-portel meta kien żgħir. Da kien jorqotu huma bid-nazzjonalisti fil-ħorn tiegħu meta kien fl-imoddi. U llum jorganizza l-ikliet għala bela ġo Għawdex. Ġifieri u f'dawwa onest u ninżalu l-kappell
li jintajt għalmenu kif ma kak ma tajdix, imur fuq il-television għaw ma Mark Lawrence u jgħidlu jiena ma tufx. Jiena għanti għat il-flus il-nazjonalisti. Għad il-nus il-label biex ma jitla min jitla, jgħaduni. Ġiviri, and that is, memx iktar distinzjoni l-lum, memx nazel għal-prinċipju, għal-valur, għazbuħija, jew għas-sens ta' jew, l-lum, la inti tista' ġib l-poter. U poter l-lum ifisser għal dat tip ta' nis, il-poter ġib il-sess, per eżempju, jew. Innara, però, anki da japizara li għanna, ministri u għek. Tinnota la jbejsom skopru il-sess da' wahda, kif jisiru ministri. U jina l dak huwa l-poter. Ġifiri, tinnota li anki jekk kienu kellhom tfajla miż-żewġin f'daqqa waħda, għax fili kont il-king tar-raħal. U allura hemmhekk kif inti raħal jiena number 1. Daqqa waħda sibt ruħek, Brussels. Fil-mejda, mal-foreign ministers u mal-interior ministers kollha. U daqqa waħda ġik il-poter. U l-poter. Id-nies jippruvaw jinħabbu mal-poter. U f'kollu, u daqqa waħda tibda tara, insomma, familji sfaxxaw, batajt imma dax ma sfaxxawx meta kien is-sindku ta' xluq. Le, għax dak kien il-poter tar-raħal. Daqqa waħda, u insomma għandek dan qabda affarijiet li huma interessanti. Bħal huwa interessanti per eżempju il-figura tal-business tal-Derek. X'ismu Derek, il-businessman li ovvjament huwa modellat ċaru tontu xek. Jorgen Fenek. U tara veru il-trattament ta' dar Derek għalih tajda int il-kit ma nafx jismu fil-romanz. U il-king ta' Burmarrat biċċa bżibel. Inti tajta, ma biex imkien tajta jina u li meta jtek għan kwotaħa. Bekk memxi tajt il-kapu junawlini tal-partit Keith MacDonald li kellu franċajs tal-korruzzjoni l-ħazen kien ħagrazzja maħħa u kien saħal sitrajti għal jrid. Apparti ovvjament jippjanara l-kampanja elettorali tagħha jażilha l-canvassers ta' u jbatila n-nies biex jagħmlu għad-door-to-door. Minant Keith, insomma, dik il-ħara interessanti, nasib xiex lapsus Freudjan. Inti qed niżilta. Minant Keith, Poli kienet moqdija sal-koxxa. Issa jiena sa fejna fien l-espressjoni Maltija hija li taqdi mill-koxxa, mhux li taqdi sal-koxxa. Allura hemm naħseb li daħal xi mekkaniżmu Freudjan billi qed nitkellmu fuq koxox. Li minflok jiena naqdik mill-koxxa tiegħi. I give you my pound of flesh. Forsi daħal xi mekkaniżmu ieħor li da. Imma dika hija ħaġa oħra, ma li rid ngħidlek jien tal-Derek fej il-paċenzja qiegħda jiena għamilha. Fej da jitratta propju ta' żibel insomma basically lil-king għawnu tal-aħħar li nżiltaw. Għalkemm dawn iż-żewġ mistiedna Keith u l-king ta' Burmarra distinti kienu tħallew weħedhom jistennew lil Derek f'parti esklużiva tal-klabb fis-Sular Loli. Għal Derek kienu xorta plebs u nemel, immaġina, għal Derek il-king ta' Burmarrat u Keith u ma xorta sekonda klasse u hija vera. U nista' ngħidlek li fil-realtà di kienet isseħħ ukoll. Jien li għandi daqsxejn WhatsAppijiet f'idejja nista' ngħidlek li hemm dak trattament verament ta' xi ħadd li l-ħaddieħor għax I am the king of everything. Sakemm u dika nitta ma sab il-mod ma ssibx xi ħadd Tork iktar biljonarju minnek u iktar senjur minnek li jimbagħad jitratta lilek ta' żibel u jġibek ma dik hija realtà mhux qiegħda fir-romanz, dik mbagħad narawha. Grazzi ħafna tal-li konti tisseguna, issa wasalna biex nagħlqu, konna nitkellmu fuq l-ewwel romanz tiegħi u l-ewwel ktieb ta' Dar Camilleri ġaħan fl-aqwa żmien. Miegħi Mark Vella u l-professura Kossola. U biex nagħlqu nixtieq nistaqsi il-mistiedna tagħna llum intom il-ġaħan tipiku tal-lum kif kieku timmaġinaw?
Nibda jien? Jien naħseb li dan huwa ġaħan tajjeb. Okay. Thank you. Dan qed rajt anki fuq livell letterarju u tal-istorja, tal-letteratura, tal-kontemporanji bħalissa u hekk. U ma karattri interessanti għax potenzjali ħafna li għandna ftit minnhom. Ġifieri jien li niftakar huwa li għandek il-karattri li għamlu l-Praspar. U kemm il-darba sibhom fil-letteratura popolari, mhux fil-letteratura għolja akademika. Il-letteratura popolari li lim il-kwalità varja għandha anke ħafna potenzjal narrattiv, ġifieri u mbagħad letteratura għolja xkultant jien nafta eliminaħ, allura għandek il-Praspar ta' Fra Modest. Okay. Il-Kappillan Imsallab ta' Tuse Costa. Imma huma dejjem ikkontrollati, ċoe Fra Modest jagħmel praspura u mbagħad nerġgħu lura għan-normal. Ta' Tuse Costa huwa daqsxejn differenti għax hemm l-idea soċjalista u hekk. Però hemm ukoll u naħseb jista' jidħol għalih Arnold. Pereżempju hemm Giambomblu ta' Carmelo Camilleri, dak huwa karattru li fantażjuż imma tal-aġeb jiġifieri. F'gazzetta jisimha Nafra su Colombu li inkelli xorti forsi naħseb l-ewwel wieħed mill-ħajjin li ra u li apprezza, grazzi anke għall-Albert Ganado, il-dottor Albert Ganado. Għax jiena kont ktibt dwarha, kont qed nikteb ktib dwar il-gazzetti mitlufin tas-seklu 19. Din qed nitkellmu 1862 ili l-1863. U fost il-gazzetti li kienu jissemmow imma li ma kien baqalna xejn, kien hemm din Nafras u Colombu li hija ta' Carmelo Camilleri il-kumedjografu, all right? Li u meta tajta lil Ganado biex jara l-iskript tu forsi tara xi ħaġa x'tiġi li għadha xejn. U kellu dar 62 ħarġa ta' dil-gazzetta fuq tul ta' sentej. Fejn dal karattru Giambomblu, eccetera, però għandha anki il-ġaħan li kien ta' Richard Taylor. Wieħed mill-kittiba ewlenin Maltin tal-seklu 19. Jiġifieri dil-figura tal-ġaħan għandek il-ħajja u dak kien ikollu episodji li ikomplu minn gazzetta il-ħajja u l-venturi ta' ġaħan. Il-ħajja u l-avventuri ta' l-interessanti mbagħad fil-letteratura Maltija il-Ventura tal-Kantilena mill-isqalli mhux Ventura l-Taljana, Ventura u aħna ngħidlu avventura llum bil-Malti, kompli bil-Venturi, insomma lingwistikament ikompli. E dal-karattru jiena tfakkarni wkoll fit-tfulija tiegħi konna naqra bit-Taljan ukoll. U konna mingħajr ma kont nifhem eżattament sox kont l-istejjer ta' ġufà. Ġo l-Italja ġaħan huwa ġufà. Ġo l-Mediterran, ġo l-pajzi Arabi ġuħa jismu. Ġuħa. Ġifieri dan huwa il-karattru pan-Mediterranju. Di idiet li bat issib fi Shakespeare ukoll, li però għandek l-idiet li huwa l-ġaħan huwa intelligenti però. Il-ġaħan huwa fi Shakespeare l-wieħed li jinduna huwa il-ġester li jinduna bil-problematika li għaddejja bejn ir-rejiet u r-reġinijiet, eċetera. Jiena biex nerġgħu niġu għal da, għalija huwa karattru bniedem normali bid-difetti tiegħu bil-istravaganzi li qed jipprova jgħix fil-ħajja tal-lum minkejja għandu l-ġibdiet tiegħu u jiena kieku ma għalija mhuwiex ġaħan, għalija meta insemmu ġaħan qed ngħidu persuna li propju naiv li dak li jiġbed il-bipwara jħodha letteralment u ma jifhimx li qed nitkellmu b'mod mhux b'mod letterali, insomma. Naħseb iċċna vera m'hawnx fil-ħajja, ġifieri kulħadd għandu il-potenzjal tiegħu. Tista' tkun mir-re sa l-persuna li tagħmel iktar xogħol umli. Għax minn għalhekk ix-xogħol umli, hekk kieku kiena tajdi forsi llum għandna nparlaw, forsi aħna għandna daqsxejn id-don tal-kelma u forsi naħsbu naraw ċerti affarijiet li forsi ħadd ieħor ma jarax. Imma mbagħad tieni tajdi biex nagħmellek musmar fil-ħajt, nispiċċa dejjem noħod il-fil. Ġifieri biex nagħmel musmar irrid inġib xi ħadd għax ngħidlu żgur se ndaħlu fil-xismu fil-ġir u jibqa' dieħel hekk. Ġifieri iċċna m'hawnx fil-ħajja naħseb verament. Hawn li fissat, il-problema tas-soċjetà Maltija huma li fissati il-brainwashed.
u jistgħu jkunu nies intelligentissimi. Imma jekk qed jereq fl-ilma ġo triq bil-ħofor daqshekk, ma dikax mhux lesta. U tkun ila 3 snin, 4 snin. Meta ngħidu għandhom nagħmlu sentej triq, 3 snin triq, dik hija waqt 3.5% ta' ħajtek jekk iddajx mit-sena, taf ġieħ bambin. Kemm nista' neffordja jien għandhom ngħaddi minn triq magħluqa sentej li. Imma li m'għandux jaqsam dan huwa argument ieħor aktar politiku. Mentri għalkemm hemmhekk għandek ħafna politika u biex nagħlaq jien forsi ngħidlek qed jien ġobni għetlek, għandek inti taqbatu tagħmel u ma tikkorreġix dak qed tagħmelhom, jiġifieri. U naħseb li hemm il-potenzjal għal affarijiet oħra. U naħseb il-mertu tiegħek kbiri ikun ikbar meta jien nexxilek tagħmel tikteb romanz mingħajr ma tagħmel klim ħażin pasta safin għax dak bħal kommedja. Ġieli mur naqgħu, pereżempju mur nara tnej, waħda bl-Ingliż waħda bil-Malti, taf dawn li jagħmlu tal-Christmas. Mhux pentoma, tal-Ingliż hija nara għajfien għaliex il-klim pastas huwa ħafna inqas u ma sottili. Tal-Malti kollha imma ħin kollu u nafsu fuq. Allora, forsi jekk, hemmhekk mbagħad biex joħroġ iktar il-kobor tal-kittieb. Jekk joħroġ. Grazzi tal-parir, prof, ovvjament, pariri ta' wieħed li jismagħhom. U grazzi ħafna Mark Vella tal-kommentarju tiegħek passoltu li tistgħu segwu wkoll il-kommentarju ta' Mark Vella fir-reċensjoni li għandu fuq l-lum kull nhar ta' ħadd fuq il-kodba u l-pubblikazzjonijiet lokali. Jien Mark Camilleri minn Dar Camilleri, grazzi mill-ġdid tal-li segwejtuna u għal darbohra. Grazzi u ciao.